Spezzjonijiet għall-arrieta dal-lejl bis-swit l-ajruport u f'Paċeville. Ma' TVM News l-uffiċjal tal-infurzar fit-Transport Malta Fulvio Zoppardi spjega li bejn il-ħamis u l-ġimgħa it-Transport Malta konfiskat qatt ta' vetturi tal-Y-plate li nqabdu fit-triq bla permess. Konfiskajna bej 11 karozza li ma kinux irregolati mal-Transport Malta rigward l-operaturi tal-Y-plates. F'Ottubru l-Transport Malta riżultala li mal-150 operatur li jaħdmu madwar 900 karozza tal-Y-plate mhumiex konformi mal-liġi. Kien għalhekk li fit-18 ta' Deċembru li għadda min ma kienx regolat inħarġitlu twissija. Twissija kienet biex timxi mar-regoli. F'dan il-pajjiż għaw ir-regoli u rridu nimxu magħhom. Rigward is-sitwazzjoni li kellna kien hemm min ma mexiex mar-regolamenti li ntbagħtu mill-Awtorità tat-Transport Malta. Id-direttur fid-Direttorat tat Trasport fuq l-Art fiħdan Transport Malta Brian Miguel Farrugia spjegalna li l-proċess biex jiġi regolarizzat dan is-settur beda 5 snin ilu. Bl-aħħar emenda fil-liġi tal-Y-plates dawn l-operaturi kellhom jiġu konformi ma' regolamenti sa 18 Ottubru li għadda. Issa nagħtaw ċans ieħor. Dan reġgħet ittawlet sa 18 ta' Diċembru tas-sena 2024. Fejn fost affarijiet oħra min pereżempju kien jonqsu ħafna minnhom li jġib permess mingħand il-planning. Il-liġi fil-fatt tesiġi fost l-oħrajn li kull vettura jrid ikollha spazju f'public service garage. Tajna wkoll iżjed żmien illi min għadu kif applika mal-planning peress illi jieħdu ċertu żmien biex jaħareġ il-permess in full, tajnihom ukoll sal jippreżentaw biss li huma għamlu l-application u mbagħad iż-żmien flok jibqa' sa 18 ta' Diċembru jiġi estiż sal-25 ta' April. Il-bieraħ stess bdejna bl-infurzar billi ħriġna l-enforcement officers tagħna fit-toroq u bdejna waqfu dawk in-nies li mhumiex konformi ngħidulhom isma' qabel tirregolarizzaw ruħkom ma tistgħux tkomplu tużaw din il-karozza. Dak tal-Y-plates u l-akbar suq ta' trasport beħlas fil-pajjiż b'madwar 5500 vettura għandhom il-liċenzja biex joperaw ma' 3000 operatur.